kont dwar is-sitwazzjoni dwar il-COVID. Kien ħarsu naqra lejn it-testijiet li għamilna l-bieraħ fejn għamilna 3,558 swabs minn dawn irriżultaw 94 każijiet ġodda. U allura t-total ta' każijiet issa li għandna sa mill-bidu ta' din il-pandemija huwa ta' 11,569. Kenna wkoll numru ta' nies li fiequ, infatti kellna 110 persuni li fiequ, u allura t-total ta' persuni li fiequ issa huwa ta' 9,780. Il-bieraħ kellna persuna oħra li miet u allura t-total ta' każijiet li huma attivi huwa ta' 1,606. Fettilkom il-bieraħ 100 persuna raġel ta' 92 sena li kien irriżulta pożittiv l-ewwel darba fis-7 ta' Diċembru u miet il-bieraħ fir-residenza ta' San Vincenz de Paul. Kondoljanzi lill familjari u lill-ħbib tiegħu. Kien ħarsu lejn is-sitwazzjonijiet tal-każijiet li għandna fl-isptarijiet tagħna. Fl-ITU ta' Mater Dei għandna 18 persuna, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 12 persuna, fil-wards l-oħra f'Mater Dei hemm 39 persuna, Boffa hemm 5 persuni, St. Thomas 9 persuni, Canning Grek bħalissa ma hemm l-ebda każijiet attivi allura l-ward responsabbli għal COVID cases ġiet magħluqa għalissa. Good Samaritan għandna 84 każijiet, Mount Carmel persuna waħda u l-Sptar Ġenerali ta' Għawdex ma hemm l-ebda każijiet li huma attivi. Il-total ta' każijiet baqa' jiżdied, però bħalma qegħdin taraw ukoll il-trend li għandna ta' każijiet ilha l fuq m'għadix daqshekk qawwija daqskemm kienet, infatti jekk tħares lejn il-każijiet totali li kollna ta' kuljum qegħdin naraw li wara li kellna dik il-trend li kienet qiegħda stabbli, issa propju bdejna naraw ukoll it-trend li tibda tinżel l-isfel. Li huma aħbarijiet li huma inkoraġġanti u rridu nkomplu naraw li aħna żgur nibqgħu insegwu wkoll din is-sitwazzjoni. Din hija sitwazzjoni wkoll li tħares anke lejn pajjiżi Ewropej fejn inti tħares lejn pajjiżi tal-Western area li wkoll qegħdin jibdew jaraw ċertu nuqqas fil-każijiet, xorta hemm rati għoljin, però mbagħad tħares lejn Eastern countries li dawn għadhom tilajn bin-numru ta' każijiet. Infatti, jekk inħarsu naqra lejn is-7-day moving average, qegħdin naraw li b'wieħed ieħor bħala average qed ikollna 84 cases. Dan huwa l-average li qegħdin naraw issa nżilna taħt il-100. Importanti ħafna s-sitwazzjoni fid-djar tal-anzjani fejn huwa wieħed mill-prioritajiet tagħna fejn aħna nagħmlu l-nistgħu biex nkun nistgħu nipproteġu l dawn l-anzjani għaliex huma l-iktar li huma vulnerabbli. Infatti, bħalma qegħdin taraw in-numru ta' każijiet li qed ikollna fid-djar naqas, però xorta bħalissa għandna 6 djar tal-anzjani fejn għadu qed ikun hemm xi ftit każijiet kuljum. U dawn bħal dejjem kull każ li jkollna nibqgħu niżolaw dawn il-każijiet. U bħal dejjem komplejna wkoll dejjem nittestjaw kemm l-istaff li jkun jaħdem ma' dawn l-anzjani u kif ukoll lill-anzjani infushom. Fil-komunità il-maġġor parti tal-każijiet għadhom fil-households fejn qegħdin naraw numru ta' clusters li jkunu relatati ma' dawk il-każijiet li jkunu pożittivi jew inkella nies li jkunu ltaqgħu ma' xulxin li huma ta' familjari ta' xulxin. L-istess ukoll bqajna dejjem b'każijiet ta' clusters fil-workplace u hekk nappella wkoll l-employers kemm huwa importanti li nkomplu nsegwu l-miżuri li għandna fil-post kemm fejn inti għandek uffiċini fejn tista' tagħmel ħafna fl-uffiċini kemm billi n-nies jaħdmu mid-dar fejn hu possibbli. Imma wkoll meta inti għandek nies li jaħdmu fl-istess uffiċċju, il-miżuri ta' prewkazzjoni, ta' distanza, ta' ċirkolazzjoni tal-arja, l-użu tal-maskri fejn sibna ħafna li ħatnaqqas l-impatt ta' trasmissjoni. U anka qed ikollna wkoll xi social gatherings li propju qegħdin naraw il-link ukoll ta' clusters minn hemmhekk. U allura nappellaw hawnhekk li importanti li nkomplu nieħdu ħsieb li ma niltaqgħux ma' nies li huma barra mill-household tagħna. Dawn huma n-numru ta' każijiet ta' active cases bħal medna n-numru ta' każijiet ta' active cases issa bil-mod il-mod qiegħed jibqa' jinżel lura la darba jkollna inqas każijiet li huma pożittivi. Għawdex ukoll il-numru ta' każijiet attivi li għandna f'Għawdex bħalissa għandna 51 minn dak it-total ta' każijiet. U jekk inħarsu lejn l-etajiet
U l-ġender tal-każijiet li kellna din il-ġimgħa minn l-aħħar bulletin qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-etajiet li għandna każijiet li huma pożittivi huma dawk ta' etajiet bejn 25 u 34 sena. U allura hekk nappellaw din il-ġenerazzjoni pjuttost ta' età iżjed żgħira li rridu nieħdu ħsieb u nieħdu kawtela għaliex nafu li għandek iktar riskju ta' komplikazzjonijiet f'nies li għandhom iktar età. Però jista' jkollok ukoll komplikazzjonijiet fiż-żgħar, jista' wkoll ikollok long haul symptoms li inti jista' jkollok sintomi wara, però wkoll għandek ċans li dawn il-nies ta' dawn l-etajiet ikunu qegħdin f'kuntatt ma' nies li huma vulnerabbli u mbagħad jgħaddu l-virus lilhom. Allura kawtela minn hemmhekk. Jekk inħarsu ġara meta tqabbel mill-ġimgħa l-oħra għal dawk il-każijiet li kellna din il-ġimgħa, qegħdin naraw li qed ikollna naqra żieda fl-age groups bejn 55 u 64 years. Allura hekk rridu noqogħdu attenti wkoll. Bħala average age bħalissa din il-ġimgħa kien ta' 43 cases. Jekk inħarsu naqra lejn l-imwiet, hemmhekk qegħdin naraw li l-mortalità f'dan l-aħħar ġimgħa kellna 17 il-każ li miet, jekk inħarsu minn l-aħħar bulletin li kellna, infatti jekk inħarsu lejn l-etajiet, kellna 2 persuni bejn 60 u 69 sena, 5 persuni bejn 70 u 79 sena, 4 persuni bejn 80 u 89 sena u 6 persuni fuq minn 90 sena. U allura hekk nerġgħu nappellaw propju għal kawtela u protezzjoni għal dawn l-anzjani li huma l-iktar friskju. Għajna d-dejn bit-testijiet bil-ħabs kollha tagħna u għandna t-testijiet li qegħdin nagħmlu kemm hawn Malta kif ukoll f'Għawdex fejn huwa importanti li l-każijiet li jkollna naqbduhom mill-ewwel u hawnhekk nerġa' nappella lill-pubbliku. Bħalissa ikunaw virusi oħrajn li jkunu qegħdin jiċċirkulaw u li jistgħu jagħtu sintomi li huma simili ħafna tal-COVID. U l-uniku mod li inti tista' tkun taf jekk dan huwiex COVID jew le huwa billi inti tagħmel it-test. Niftakru li s-sintomi tal-COVID ħafna drabi jixbħu l-dawk tal-irjaħat komuni. Allura jekk għandek is-sintomi importanti li tiġi tagħmel it-test għaliex ma tistax tgħid jekk kienx COVID jew le u ma tistax tgħid allura tkun qiegħed tpoġġi lill-komplament tal-familja u lilek innifsek f'riskju. Prevenzjoni importanti issa wkoll qegħdin fi żmien fejn ħanibdew ukoll it-tilqim importantissimu li aħna inkomplu nsegwu l-miżuri ta' prevenzjoni. Fejn għandna distanza fiżika minn persuna l-oħra rajna l-impatt tagħha. Kien ċar ħafna tul din il-pandemija li kull meta daħalna miżuri ta' distanza biex in-nies ma jkunux flimkien ma' xulxin, hemmhekk rajna mill-ewwel kien hemm l-impatt fuq in-numri. Anka l-użu tal-maskri, infatti qed joħorġu iktar studji fejn juru li l-użu tal-maskri tista' propju tnaqqas il-rata ta' trasmissjoni fil-komunità. U aħna bħala Malta konna minn qoddim net fejn aħna bdejna nagħmlu rakkomandazzjonijiet biex in-nies jilbsu l-maskri anka fil-komunità. U l-ħasil tal-idejn. Inkomplu insegwu l-ħasil tal-idejn u l-sanitization biex aħna nevitaw li nieħdu l-mikrobi minn surfaces oħrajn. Min mindu żidna wkoll in-numru ta' pajjiżi li għamwa flisted fil-Amber Country wkoll issa qegħdin nagħmlu iktar flights u anke issa bħalma qegħdin naraw anke bdew jiżdiedu iktar in-numru ta' nies li qegħdin jivvjaġġaw lejn Malta wkoll, probabbli minħabba wkoll il-ċirkostanzi li bħalissa qegħdin qrib il-vakanzi tal-miliet ukoll. U allura issa għandna din lista sħiħa propju li dawk in-nies kollha li ġejjin minn hemmhekk jekk huma ma jkunx ġabu PCR test magħhom aħna nagħmluhom it-test propju fl-ajruport. Infatti mill-11 sa 16 ta' Diċembru għamilna 3,318 rapid tests u minn hemmhekk ħarġu 8 li kienu reactive. Infatti mill-pożittivi li kellna minn Switzerland, mill-Italja, mill-Bulgarija, mill-Belġium u dawn kienu l-pajjiżi minn fejn qabadna l-każijiet li huma pożittivi. Fakkarkom nerġa' li jekk għandek is-sintomi ejja għamel it-test għax dak huwa l-uniku mod li inti tista' tkun taf jekk kienx COVID. Ħafna nies jaħsbu li huwa rrieħ komuni għaliex probbli sena l-oħra kellhom sintomi l-istess, però din is-sena għandna l-COVID madwarna. Allura ma tistax inti tiddeċidi inti mis-sintomi li għandek jekk huwiex COVID jew inkella rrieħ komuni, allura nappellalkom biex tiġu għat-testijiet.
U anka fakkarkom li tistgħu ċemplu l-111 ħalli aħna nistgħu nibbukjawlkom it-test. Però wkoll fakkarkom il-ġimgħa l-oħra wkoll launchjajna dan is-sit fuq il-website fejn intom tkun tistgħu timlew il-particulars tagħkom fuq dan il-website u mbagħad aħna nċemplulkom bl-appuntament. Infatti kellna 2000 ruħ li propju bbukjaw is-swab b'dan il-mod. U fakkarkom ukoll fuq il-contact tracing app li hija importanti ħafna li inkomplu naraw li din il-contact trace kun tibqa tagħti il-benefiċċji kollha li għandha. U infatti sa issa kellna 87,684 persuni li huwa ekwivalenti su 18% tal-population digital age li id-downloadjaw din l-app. U kellna 423 persons li propju daħlu il-code fil-mobile tagħhom li kienu pożittivi. Fl-aħħar li issa għandna wkoll data wkoll ta' meta jekk l-lema nhar it-tnejn tkun tista' propju tagħti l-approvazzjoni tagħha għal liċenzjar ta' dawn il-tilqim tal-COVID fejn anka hemmhekk nistgħu il-pajjiżi nibdew nlaqmu u anka l-Unjoni Ewropea wkoll għamlet id-data tal-27 December fejn mill-pajjiżi kun jistgħu propju jibdew ilaqmu. U aħna Malta qegħdin parti minn dan il-grupp ta' pajjiżi fejn tħallna fil-joint procurement allura ħajkolna l-ewwel vaccine ukoll li tasal għandna fejn nistgħu propju nibdew inqasmuha lill-pubbliku ukoll. Fakkarkom dejjem l-iskop ta' din it-tilqima. Iskop ta' din it-tilqima huwa inizjalment li aħna ħankunu qegħdin innaqsu n-numru ta' nies li jkunu ikollhom komplikazzjonijiet u n-numru ta' nies tal-imwiet. U hemmhekk biha nkun nistgħu insalvaw l-imwiet. Nipproteġu l dawk li huma l-iktar vulnerabbli u li nipproteġu s-sistema tas-saħħa. U allura importanti ħafna nifhmu li sa dan iż-żmien anka la darba aħna nibdew inlaqmu u skont il-numru l-ammonti li jibdew ġejjin, nibdew niftħu anka skont il-prioritization li konna diġà qsamna magħkom, importanti li nibqgħu insegwu dawn il-miżuri kollha li għandna fil-post li aħna bħalmet nevitaw l-fullar u nevitaw li aħna nkunu f'kuntatt dirett ma' nies li s-soltu ma nkunux qegħdin magħhom. Propju bħalma ħabbarna wkoll l-ewwel numri ta' vaccines li ħibda jkollna li dawn tajb nifmu li ħibdew jiġu ftit, allura aħna nibdew nagħmlu rollout lil dawk li huma fil-first priority group, hemmhekk ħanibdew inlaqmu lil dawk il-ħaddiema li jaħdmu fil-clinical settings fl-isptarijiet, nlaqmu wkoll dawk il-ħaddiema li jaħdmu fid-djar tal-anzjani u fil-mental health hospital, u anka lil dawk l-anzjani li huma jgħixu fid-djar bħalma rajtu wkoll kellna numru ta' tifqijat f'dawn id-djar allura huwa importanti li aħna nkunu qegħdin nipproteġu lil dawn l-anzjani. But eventwalment anka fl-ewwel grupp ta' prioritization kif mbagħad jibda jkun iktar vaccines nibdew propju nlaqmu lil dawk li għandhom 85 years. Però minn hawn nappellalkom li l-pubbliku anka dawk li għandkom 85 years kif jasal żmien aħna ninformawkom u nkunformawkom ukoll kif tibdew nibatulkom litri biex nistennukom għal din il-tilqima. Mbagħad inkunu nibqgħu għaddejjin matul ix-xhur li ġejjin kif jibdew iktar ġejjin tilqim ħalli nlaqmu lill-kumplament tal-popolazzjoni. Nfakkarkom kemm hija importanti din it-tilqima, ġifieri dawk li aħna ħanappellalkom biex tiġu għal propju din it-tilqima hija tilqima li qiegħda tara impatt tajjeb ħafna fejn l-effectiveness tagħha hija mat-tieni doża ta' anke 95% li hija tajjeb ħafna meta tħares lejn il-vaccines u allura hemmhekk issa fl-aħħar għandna dan id-dawl li propju ħanibdew nipproteġu propju lin-nies l-iktar li huma vulnerabbli. Allura nappella lil kulħadd li kull min ikun mistieden biex propju ikun jista' jiġi jieħu din it-tilqima. U matul iż-żmien aħna nkunu qegħdin nagħtukom iktar dettalji eżatti kif tkun qiegħda tsir ir-rollout ukoll. Welcome to the COVID bulletin. We have had 3,558 swabs carried out yesterday, and out of these we have 94 cases which are positive. So the total number of positive cases is 11,569. We also had 110 cases who recovered,
So the total number of recovered persons is 9,780. Yesterday we had another death, and so the total number of cases is 1,606. We'd like to appeal to everyone to be careful as well, because we still have circulating virus within the community. We are seeing a downward trend. However, we have to remember that this downward trend is the result of the measures that are in place, the result of the precautions which are being taken by the general public. So, as we all are preparing for Christmas time, I appeal to everyone to be careful in wherever we will be going, to avoid meeting other people, to avoid any crowds, and also if you're planning family meals, it is important to stick to those family who are within the same household, because we cannot afford to expose other people to, especially the vulnerable, to people who will be in the community. So it's important to take care of ourselves. We are soon nearing the vaccination program, so Malta will be starting vaccination on the 27th of December, and we will be starting with the clinical settings whereby workers working within the clinical settings will be vaccinated. We will be covering as well staff working within old people's homes and mental health homes. We will also be providing the vaccination to the elderly people who are living within the old people's homes, so that we can actually protect these people who are more at risk because they are within the same community, and by their age and other medical conditions puts them more at risk of serious complications and even death. So thank you everyone, and take care and stay safe. And we just have two questions. The first is, do you think that the COVID vaccine should be mandatory for healthcare workers? We've been seeing studies from Maltese doctors that there is a vaccine hesitancy among GPs, especially young trainees. Shouldn't frontliners have to take the vaccine? And the second is, we've been seeing advertisements for a take-home COVID test, which is claiming to give you results within 15 to 30 minutes, and they're saying that it's 97% effective. Should people be taking these take-home COVID tests? Thank you. Okay. Yes, two very important questions. Mela, fuq il-healthcare workers, aħna u anka il-komplement tal-popolazzjoni, aħna bl-ebda mod ma ħanamluha mandatorja, għaliex nifmu li hawnhekk għandek vaksin li kulħadd fehm din il-pandemija x'għamlet, kulħadd fehm l-impatt fuq din il-ħajja tan-nies, fuq kemm nies jidħlu l-isptar u kemm nies qegħdin imutu, u anka nafu li anka healthcare workers huma stess ġieli kellhom minnhom li kienu pożittivi, kien hemm minnhom li kellhom imorru kwarantina, allura l-healthcare workers stess u l-istaff huma stess jifhmu. Huma l-iktar nies li jifhmu għaliex jaraw propju qudiem wiċċhom dawn il-pazjenti li qegħdin ibatu bil-COVID. Nifhem li anka saru xi studji li jista' jkun dan il-vaccine hesitancy li tiġri kullimkien, però wkoll naraw it-timing tal-meta jkunu saru l-istudji u anka f'liema proċess tkun waslet it-tilqima. Issa qegħdin jgħaddu iktar trials, rajna li diġà kienet il-liċenzjata f'pajjiżi oħrajn, diġà rajna li barra n-numru ta' nies li tlaqmu waqt il-clinical trials issa qegħdin jitlaqmu wkoll in-nies kemm fl-Ingilterra, kemm fl-Amerika u f'pajjiżi oħrajn, u anke nafu wkoll li meta tħares lejn istituzzjoni bħal European Medicines Agency li tkun qiegħda tevalwa dawn l-istudji kollha tara fuq is-safety ta' din it-tilqima. Allura aħna nħossu li din hija tilqima li għandha tibqa' mingħajr obbligu u kulħadd ikun free li jkun jista' hu jiddeċiedi. Aħna ħanamlu kampanja wkoll dwar din it-tilqima biex aħna nkun nistgħu ngħaddu l-informazzjoni kollha lill-pubbliku ħalli huma jkun jistgħu jieħdu l-deċiżjoni li tkun informata. U l-istess ukoll lill-healthcare workers. Infatti għandna numru ta' seminars li huma wkoll ippjanati għal healthcare workers ħalli nkun nistgħu nagħtuhom iktar informazzjoni wkoll. Fuq it-testijiet, aħna bħalissa li hawn testijiet li huma available għandek il-PCR test u għandek ukoll ir-rapid test.
Naf ukoll li fuq is-suq ukoll li qegħdin jiġu reklamati dawn il-COVID test li inti tixtri l-kit u tagħmel it-test inti stess. Rridu niftakru li biex inti tagħmel test biex tara jekk intix pożittiv jew le, trid tagħmel l-swab. U forsi ħafna nies li marru diġà jagħmlu l-swab jafu li hija teknika ta' kif tagħmel is-swab hija teknika li rrid jagħmililek xi ħadd ieħor u da xi ħadd ieħor rrid ikun healthcare worker jew inkella carer li għandu l-esperjenza u jaf kif jagħmilha. Għaliex jekk inti ħad tagħmel swab u ma tkunx għamilta kif suppost, inti ma tkunx qiegħed tasal san-nasopharynx u propju tieħu dak il-sample minn fejn vera inti jkollok il-mikrobu qiegħed ikun hemmhekk. Allura dawn it-testijiet huma perikolużi ħafna għaliex inti jkollok nies qegħdin jippruvaw jagħmlu t-test huma nfushom mingħajr ma jkunu qegħdin jagħmluh tajjeb. Aħna Malta għandna vantaġġ kbir. Bħalma rajtu għandna swabbing centers ma' kull imkien. U allura aċċess għalihom qiegħed hemmhekk, aċċess li huwa b'xejn, u allura aħna nappellaw lil pubbliku li dawk li huma għandhom xi sintomi jew inkella għandhom suspett li huma setgħu kienu esposti, ċemplu lilna u għamlu t-test fil-ħabs fejn inti ħajkollok test li huwa reliable. Thank you, Professor Gauci. I'm Drea Maggi from Times of Malta. I have 2 questions, please. In Malta, so we know the vaccine is going to be distributed in 5 stages. Can you give a bit more detail regarding the timeline? We know the first batch is going to be the 27th of December, but when should we expect to reach the 5th stage, when all the population will be offered this vaccine? And my second question, please, is some people are quite concerned and worried about whether they should take the vaccination if they have specific allergies or particular health conditions. How will these people know if it is safe for them? And will you be publishing a list, please? Thank you. Mela, bħalma spiegajna l-Unjoni Ewropea daħlet dal-joint procurement u għandha agreements ma' diversi kumpaniji. L-ewwel kumpanija li ħatkun liċenzjata hija dik tal-Pfizer, allura dik hija l-ewwel vaccine li aħna ħajibda jkollna. U tul dawn il-ġimgħat u xhur li jkunu ġejjin dejjem la darba inti jkun hemm imbagħad mediċin il-vaccines oħrajn li jkunu liċenzjati, pereżempju oħra li hija qrib hija dik tal-Moderna, hemmhekk il-pajjiżi kollha jkunu qegħdin jiġu suppletuti b'numru ta' vaccines kull darba. Ma tistax tgħid eżatti bħalissa kif ħajkun eżatti t-timeline għaliex jiddependi ħafna fuq il-manufattura kemm il-kumpaniji jirnexxilhom jimmanufatturaw minn dawn il-vaccines u kemm ukoll ikun hemm lill-liċenzjar ta' dawn il-vaccines. Ġifi dawn jiddependi ħafna minnhom. U allura aħna għalhekk imxejna bil-lista ta' prioritizzazzjoni fejn huma l-iktar nies li għandhom jieħdu għall-ewwel u nibqgħu mixin. Però bħalma rajtu il-kumpaniji tal-vaccines qegħdin jaħdmu tajjeb ħafna biex ikun hemm manufattura biżżejjed biex inti tkun tista' tipprovdi il-vaccines lil pubbliku kemm jista' jkun malajr. Fuq l-allergies iva sar ħafna ukoll kemm ħafna komunikazzjonijiet dwar l-allergies li huwa importanti nifmu li inti meta għandek mediċina jew inkella għandek it-tilqima ikollok allergies għal constituenti li kollha din it-tilqima. Fil-contraindications u prekawzjonijiet li għandhom jittieħdu huma f'dawk in-nies li huma xi darba fil-passat kellhom dak li ngħidu la anaphylaxis, jiġifieri jkun hemm reazzjoni qawwija ħafna u li tant inti ikollok bżonn tieħu ċertu mediċini apposta jew inkella tidħol l-isptar għal meta inti tkun ħadd xi injectable. Tajjeb, ġifieri tkun tlaqqamt jew b'xi vaccine jew inkella xi injection oħra li tkun ħadta ġal-muskolu. Għaliex jekk inti kellek allergies oħrajn bħal pereżempju jekk inti allerġika għal pinnoli tal-penicillin, dik mhijiex contraindication li inti għandek tieħu dit il-qima. Anqas dawk in-nies li jkollhom allerġija pereżempju għal xi tip ta' ikel jew inkella allerġija għal forsi xi creams li inti tagħmel fuq il-ġilda, dawn mhumiex contraindications għal biex ma tieħux din il-vaccine. Però aħna bħal-mett ukoll ħankomplu ninformaw lill-pubbliku u anke nkomplu ninformaw ukoll it-tobba tal-familja ħalli meta inti għandek persuni li jkollhom ċertu kundizzjonijiet mediċi dejjem tajjeb li huma jkunu qegħdin jikkonsultaw ukoll mat-tabib tagħhom. Isellimlek Prof. Gauci kolindeg wara One News. Qed taraw li hemm lok li anke issir kampanja ta' tarif dwar il-vaċċin ħalli anke l-persuni jkunu jistgħu jagħmlu d-deċiżjoni tagħhom jekk jeħdux dan il-vaċċin u
kif qed taraw li anka l-qudiem meta jkollok ammont kbir ta' persuni li jkunu mlaqma jistgħu jinbidlu ir-regoli ta' kwarantina, ġifieri persuna li titlaqqam tista' tkun identifikata u r-regoli ta' kwarantina ma joddux għaliha? Grazzi. Mela, Iva, aħna dejjem nemnu li l-pubbliku rridu nagħtuhom dak l-informazzjoni kollha li għandna ħalli huma jkunu huma stess li jagħmlu d-deċiżjoni li tkun informata. Infatti, tiġi rolled out kampanja dwar din it-tilqima ħalli aħna nkun nistgħu ninformawkom ukoll dwar il-benefiċċji kollha ta' din it-tilqima propju wkoll kif taħdem din it-tilqima u anka tkun tistgħu tifhmu eżatti x'benefiċċji għandhom dawn it-tilqim. Dik tkun għaddejja matul il-kampanja kollha ta' din it-tilqima. Barra minn hekk ukoll nkunu qegħdin ninformaw l-debda mbagħad ikun hemm ir-rollout tal-pubbliku kif ħajġri propju t-tilqim ukoll. Sa issa nafu bħal medna li inti għandek it-tilqim li ħajbda ġejjin ammonti ftit. Allura inti ħajkollok in-nies li ħajkunu qegħdin jiġu proteġuti u f'dan l-istadju bħal-met l-antana ħajkun li aħna nkun nistgħu innaqsu r-riskju ta' nies li jkollhom komplikazzjonijiet u anke tnaqqas l-imwiet. Ġifieri għalissa aħna rridu nibqgħu għaddejjem dawk il-mezzi ta' kontroll li għandna fil-post, ġifieri il-mezzi ta' l-użu tal-maskri, mezzi li għandna relatati ma' social distancing u anka li meta inti jkollok każ li huwa pożittiv dawk in-nies li kienu exposed għal dak il-persuna bħala close contacts ukoll rridu nibqgħu għaddejjin bil-kwarantina. Iżjed imbagħad ma jgħaddi żmien u mbagħad inkun nistgħu naddattaw ukoll skont iċ-ċirkostanzi li jkunu. Nsellimnek Professur Gawċi, Glenn Falzon, Television Malta. Għandi 3 mistoqsijiet fuq it-tilqima. Kondizzjonijiet tal-ġilda, mi għandu kondizzjonijiet bħal psoriasis pereżempju jew l-ekżema. It-tilqima jista' joħodha? It-tieni mistoqsija. It-tilqima tingħata f'żewġ dożi. Bejn l-ewwel u t-tieni waħda fin-nofs. Jista' il-persuna jaqbdu l-virus xorta? U t-tielet mistoqsija, min jieħu t-tilqima jista' jkun carrier tal-virus? Mela, Iva, importanti ħafna dawn, mela, bħalma spjegajt, dawk in-nies li jbatu b'xi allerġi jew nkella kondizzjoni tal-ġilda mhijiex contraindication biex inti tieħu it-tilqima. Però min ibati b'kondizzjonijiet serji tajjeb li hu dejjem ikellem lit-tabib tiegħu ħalli hu jkun jista' jgwida iktar. Punt importanti ħafna li semmejt huwa li din hija tilqima li tingħata f'żewġ dożi. Forsi min għandu it-tfal jaf li ħafna mit-tilqim li nagħtu anka fuq l-iskeda nazzjonali ta' tfal, kull vaksin li nagħtu għal protezzjoni ta' ċertu mard, ġement ikollok dak li ngħidulhom il-booster doses. U din l-istess li inti għandek l-ewwel doża li ħattik ċertu immunità wara ftit ġranet. Huwa tal-Pfizer qegħdin jismaw li jkun betwieħor 52% effettiv wara l-ewwel doża. Però mbagħad inti ħadd tittieħu it-tieni doża wara 21 ġurnata li din mbagħad hemmhekk ħattellalek għal 95%. Ġifu huwa importanti ħafna li nieħdu l-ewwel doża u t-tieni doża. Mbagħad għandek numru ta' ġranet fejn inti hemmhekk tkun bnejt l-immunità ta' din propju il-vaksin. U importanti li wkoll naraw li persuna waqt li qiegħed jieħu din il-vaksin ukoll, importanti li dejjem hu jibqa' jsegwi wkoll il-miżuri ta' prevenzjoni. Għaliex dan huwa importanti għax jridu niftakru li lan huwa li aħna naqsu iċ-ċans li inti jkollok komplikazzjonijiet u anke mwiet minn din it-tilqima. Tajjeb, Professor Gawċi, l-għonet nawguralek għall-unur anke li natajt narħat li għadda, mis-sosit tiegħi jitrattaw l-għonet dwar reazzjoni tal-autoritajiet tas-saħħa għal dak il-qal is-Segretarju Britanniku tas-Saħħa illi hemm varjant fil-virus li jista' jaffettwa il-mod kif dan jinfirex. U barra minn hekk waslunna anke xi telefonati dwar persuni li jkollhom appuntamenti is-samok, is-San Mamo, fej qabel kien isirulhom is-swab test fl-Oncology Center stess, issa qegħdin jintbagħtu Mater Dei għall-swab test. Naturalment dawn qegħdin jinkwitaw dwar il-ġiri żejjed, kuntatt żejjed man nies, eċetera, meta jkunu għandhom bżonn oncology service. Mela, semmejt tajjeb inti dwar variants. Infatti, il-viruses nafu li kemm il-darba jkun hemm dawn il-genetic mutations tal-viruses fejn jinbidlu xi ftit. U anka matul din il-pandemija konna qegħdin naraw tipi differenti ta' dan il-virus u anka bħalma qed tajjeb inti wkoll qegħdin l-Ingilterra raw ukoll li kien hemm tip ieħor ta' dan il-virus.
L-impatt ta' dan huwa li jridu nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni bħalissa ma rajniex li dawn il-vaccines li ġew żviluppati setgħu ikollhom xi impatt kbir min-naħa ta' dawn il-ftit genetic variations li għandna, però bħalma nafu aħna dejjem għandek l-istudji mill-kumpaniji li jiżviluppaw il-vaccines li jibqgħu jaraw u jaddattaw ukoll is-sitwazzjoni ħalli jaraw xi qed jiġri b'dawn il-viruses kif ikunu qegħdin jinbidlu. Fuq il-swabbing, ftakru li aħna f'Mater Dei innifsu għandna wkoll swabbing center fejn inti għandek n-nies li jistgħu jmorru Mater Dei, infatti il-pazjenti anka dawk li huma tas-Samok imorru f'Mater Dei fis-swabbing center li hemm propju Mater Dei li huwa viċin ħafna literalment tas-Samok. Però ftakar ukoll li aħna il-swabbing centers tagħna kollha kemm huma inkluż dak ta' Mater Dei, in-nies u jiġu swabbjati through a drive-thru. Ġifir forsi għal-min għatmawar, inti bażikament tgħaddi bil-karozza tiegħek, hemmhekk inti ħajkollok is-swab li tittieħidlek lilek waqt li għadek fil-karozza, allura inti protett minn dak l-ambjent kollha. Fl-ebda mod li inti ma tiltaqa' ma' nies oħrajn. Il-persuni li jkunu qegħdin jagħmlulek is-swab ukoll huma libsin il-personal protective equipment ukoll. Jiġifieri in-nies li huma pazjenti tas-Samok li jkunu ħafna minnhom fuq trattament, forsi l-immunità tagħhom allura tkun iktar baxxa, xorta huma qegħdin safe li jistgħu jmorru f'dawn id-drive-thru li għandna propju Mater Dei. Dawk kienu l-mistoqsijiet li kellna illum. Minnaw nixtieq nawguralkom il-ġurnata tajba, nixtieq nappellalkom ukoll biex inkomplu nżommu ruħna safe. Importanti li issa baqalna ftit żmien li issa orbot ħafna din it-tilqima matul il-fażi li ħankunu qegħdin inlaqmu lil pubbliku propju b'din it-tilqima, hemmhekk aħna rridu noqogħdu attenti u nżommu ruħna sejf u nibqgħu insegwu l-miżuri li għandna fil-post. Għaliex dawn kienu il-miżuri li rajnihom li ħadmu li naqsu dawn ir-rati ta' trasmissjoni li kienu fil-komunità. U allura importanti li nibqgħu insegwuhom. Nixtieq ukoll ninfurmakom li peress li bħallum ġimgħa huwa l-ġurnata sabiħa tal-miliet, aħna din it-trasmissjoni tagħna tal-COVID bulletin ħankunu qegħdin nagħmluha nhar l-erba' li ġej. Nawguralkom il-ġurnata tajba u grazzi.